Illum se nitkellmu dwar id-dakkara bħala parti minn dinja waħda. Ħanibda b'mistoqsija. Kieku tara kaxxa ċereali bħal din, tixtriha? U kieku tara kaxxa oħra bħal din u taf li ġo fiha hemm l-istess ħaġa bħal kaxxa l-griża, liema waħda tixtri? Jekk inti bħali tixtri dak tal-lemin u x'hekk. U x'ikun ġennek, mhux dak il-ħafna kuluri? Allura għaliex bdejt biha din? Għax dan huwa trikk li jużaw il-pjanti biex iġiegħlu l-insetti jagħmlu dak li jriduhom jagħmlu. Ejjew daqsxejn miegħi ħanispjegalkom x'irrid ngħid biha din. Il-pjanti għandhom trab speċjali ħafna, jgħidulu pollen jew trab dakkari. Dal-pollen jużawh meta jkunu jridu jagħmlu iż-żgħar. U biex jagħmluha din, pjanta trid tgħaddi l-pollen lil pjanta oħra bħalha u tieħu l-pollen tagħha. Imma għandhom problema għax mhux inbilli hawnhekk impinġin hekk, il-pjanti ma jistax jimxu. Għax saqajn il-pjanti jekk titgħidilhom hekk qegħdin fil-ħamrija. Ngħidulhom eruq u l-eruq qegħdin biex iżommu l-pjanta fil-ħamrija. Allura ma jistax jiċċagħlqu. Allura kif pjanta sa tmexxi il-pollen tagħha lil pjanta oħra? Sa jkollhom jużaw moħħhom u jġelu lil ħadd ieħor jagħmilhom din. Fil-fatt, il-pjanti għandhom idea kif jagħmluha din. Jużaw l-insetti. Ħafna insetti huma żgħar u sbieħ u jiġu b'kull forma, daqs u anke kuluri. Imma l-iktar ħaġa importanti illi l-insetti għandhom il-ġwienaħ u bil-ġwienaħ tista' ttir. Allura il-pjanti jistgħu jużaw l-insetti. Imma hawnhekk għandna problema. Kif il-pjanti sa jġellu l-insetti jġorrulhom il-pollen minn pjanta l-oħra? Mela tiftakru meta semmejna ċ-ċereali? X'kien it-trikk li jużaw dak li jbiegħu il-prodotti biex iġelluk tixtri l-prodott tagħhom? Jużaw il-kuluri. U dan huwa eżatt it-trikk li jużaw il-pjanti. Ħanaraw. Il-pjanti jagħmlu fjuri u l-fjuri kollhom ħafna kuluri, wow, kuluri sbieħ u tarhom mill-bogħod. U l-insetti meta jaraw dal-kuluri jiġbdu lejhom il-fjuri. Imma, all right, l-insetti waslu sal-fjuri, imma mbagħad il-pjanta kif sa jġellu l-insetti jieħdu l-pollen minn fjura għal oħra? Hawn trikk ieħor għax il-pollen huwa ikel tajjeb ħafna għall-insetti u ħafna insetti jieħdu l-pollen magħhom lura fil-bejta fejn ikollhom iż-żgħar għax fih ħafna sustanzi bħal pereżempju dal-bomblu. Imma allura hekk l-insetti jkunu qed jikluh il-pollen mhux jgħadduh mill-fjura l-oħra. Imma hawnhekk hawn trikk ieħor. Il-pollen iwaħħal. Fil-fatt qed taraw nofs dil-fjura, l-bajda qishom swaba, dak għandhom ħafna trab imwaħħal magħhom. U l-insetti sufin. Allura x'jiġri? Naħseb qatajtu. Pollen jeħel mas-suf. Kif qed taraw minn dal-bomblu iswed, il-pollen imwaħħal ma' kull imkien, ma' daru, mal-ġwinħajn, ma' rasu, ma' saqajh. U hemm jibqa' sakemm l-insett imur fuq fjur oħra u ftit minn dan il-pollen jitfarfar.
Din naħla hawnhekk qed naraw naħla tip differenti u l-fjura ittrikkjat l-insett biex jiġi fuqha, jieħu l-pollen u fl-istess ħin ifarfar ftit mill-pollen ta' fjura li marret iżżur qabel din. Imma x'inhi l-biċċa xogħol li l-pjanta għandha bżonn li l-pollen jitmexxa minn fjura l-oħra. Ħanispjegalkom daqsxejn. Mela hawnhekk għandna fjura sabiħa kbira bil-kulur. Allura l-insett ra l-fjura u niżel fuqha. Però dan l-insett li nieżel fuq il-fjura diġà miksi bil-pollen għax weħel miegħu. Niżel jiekol il-pollen ta' din il-fjura u fl-istess ħin pollen mill-fjura ta' qabel qed jitfarfar għax ikun qed iħokk mal-fjura u jibda jinżel ftit minnu. X'in jitlaq l-insett? Iħalli ftit mill-pollen tal-fjura ta' qabel ma' din il-fjura. Din ngħidula id-dakkra. Bl-Ingliż pollination u l-insetti li jagħmluha din huma id-dakkara. Araw daqsxejn din in-naħla qed tagħmel proprju d-dakkra. Din għandha trikk ieħor għaliex in-naħla tanti tajba biex tiġbor it-trab dakkari illi għandha anke qisha basktijiet fuq saqajja dawk is-sofer qed tarahom bħalissa tippakjhom biex meta ttir lura lejn ix-xhieda tieħu magħha. U saqajja magħmulin eżatt hekk, għandha qishom bwiet ngħidulhom tal-ġenn hux. Allura ġo l-fjura x'jiġrilu dak il-pollen li jkun waqa' fuqha minn ta' fjura oħra? Dak il-pollen jidħol ġo fiha u l-fjura tibda tinbidel. Tibda twaqqa' l-petali u minn ġewwa tibda ssir iż-żerriegħa. Kultant iż-żerriegħa tkun ġewwa u l-fjura tinbidel f'frotta bħal tuffieħa, kultant issir ħaxixa bħal ful pereżempju u ż-żerriegħa jkun ġol miżwed tal-ful. In-nies jikluh, jieklu l-frott u jieklu l-ħaxix. U għalhekk in-nies għandhom bżonnhom id-dakkara, għandhom bżonn l-insetti? Għax jekk fjura, pjanta ma jżuruhiex id-dakkara, ma tagħmilx frott u ma tagħmilx ħaxix. U l-fjuri għandhom trikk ieħor biex jiġbdu id-dakkara. Jagħmlu nektar. U l-insett biex jasal għan-nektar irid jidħol ġo l-fjura, ġo l-qalba tal-fjura. Bħalma qed jagħmel dal-farfett. Nektar ikun taħlita tal-ilma u zokkor u vera tajjeb. Kun ħelu jisu għasel merħi. Ħraw daqsxejn dal-farfett kif qed jixrob minn ġo dal-fjura tas-satar. Qed taraw il-sienu dandu l-sienu twil u jista' jilħaq ġo l-pjanta bih, qisu stro jkun. U mhux hekk biss għandhom trikk ieħor. Biex ikunu ċerti li l-insetti jindunaw li hemm fjura miftuħa bil-pollen, għandhom ukoll riħa tfuħ. U dil-fwieħa li għamlu l-fjuri l-insetti jistgħu jxommuha mill-bogħod. Qisu messaġġ qed jgħidu hawnhekk hawn parti, ejjew. Allura id-dakkara min huma? L-ewwel nett għandna n-naħal sewwa, in-naħla naħseb l-iktar dakkara illi jafu biha n-nies. Imma hawn ħafna tipi ta' naħal, mhux in-naħla tal-għasel biss. Daw tlieta minnhom. U mbagħad għandna l-ħanfusa, hawnhekk qed naraw tnejn minnhom. Dawn ukoll għandhom suf ma' darhom, ma' żaqhom, ma' saqajhom
huma u jieklu il-pollen jeħel ħafna magħhom. Daw tip ieħor ta' ħanfus. Dat-tip ta' ħanfus ikun ileqq ħafna jkollu ħafna kuluri. Imma l-istess sufin u jeħel magħhom il-pollen huma u jieklu. Mbagħad imorru fuq fjur oħra u ftit minn dak il-pollen jitfarfar. Araftuha din? Di żunżana. Kif taraf żunżana minn naħla? Għandha strixxi sofor fuq sfond iswed u ma tkunx sufija bħan naħla. U jħobbu l-pollen ukoll, Meta n-naħal u żnażan ikunu titiru madwar il-fjuri, toqgħodux tibżgħu minnhom. Huma kull ma jridu jieklu u jsibu l-fjuri. Ma jimpurtomx minnek. Tafu li inti anka jejjew bħalma jemnu n-nies, din pereżempju diż-żunżana waqfet tistrieħ ftit. Xejn iktar, qiegħda fuq zokk u qed tieħu daqsxejn naqsa. Allura? Żgur mhux qed tfittex biex nigżek? Importanti ma qogħdux imbeżżawhom għax imbagħad min jibża' jagħti lura u x'hekk. Mekk ara kemm qegħdin kwieti. Dal-farfett qatt rajtuh? Da dakkar ieħor. Din jgħidula farfett tal-kaboċċi għax ix-xagħat il-caterpillar iż-żgħar tagħha jiekol il-weraq tal-kaboċċi. Qed taraw kemm huma sufin il-ġisem u s-saqajn? Ekku għax jeħel il-pollen miegħu. Il-frifet għandhom mod speċjali ħafna kif jiġbdu il-nektar mill-fjuri. Dik il-biċċa hemmhekk qed taraw dak l-ilsien twil, l-ilsien propjament dak huwa tubu qisu stroji ta' għawweġ. Idefsuh ġo nofs il-fjura, jixorbu u meta mhux qed jużawh, jirromblawh lura. Hemm ara. Tara? Qiegħed irrumblat taħt geddumhom. U hemm ħafna tipi ta' frifet u kollha kemm huma għandhom ġwienaħ kbar, rotob u kuluri tal-ġenn u x'hekk. Ħafna minnhom ikbar minn naħal u żnażan u ħanfus. Frifet naħseb huma l-ikbar dakkara li hawn. U mbagħad għandna d-dubbien. Id-dubbien ukoll dakkara. Id-dubbien mhux dak li tara ġod-dar biss ta'. Hawn ħafna tipi ta' dubbien. Araw pereżempju daw. Daw kollha tipi differenti ta' dubbien. Kif taraf allura minn naħla? L-ewwel nett araw l-għajnejn daqs x'inhuma. It-tieni għandhom il-ġwienaħ tista' tara minn ġo fihom. U ħafna minn daw id-dubbien għandhom kuluri sbieħ ukoll, mhux sempliċement suwed u sofor. Araw daqsxejn il-pollen kif weħel ma' wiċċ dik tan-nofs anke mal-siena. Allura jien nitkellmu daqsxejn fuq staġuni. Tafu li mhu l-istaġun li huwa l-aħjar għal dakkara? Jekk tħares lejn l-istampi tindunaw li mwieħed tajtu ir-rebbieqa. Għaliex għax ir-rebbieqa jkun hemm ħafna fjuri u l-insetti għandhom bżonn il-fjuri u l-fjuri għandhom bżonn l-insetti. It-tnejn għandhom bżonn il-xulxin. Fix-xitwa ma jkun hemm ftit ħafna jkun hemm fjuri, allura ftit ħafna jkun hemm insetti. Il-pjanti u l-insetti tant jaħdmu tajjeb flimkien illi hemm xi pjanti illi jażlu liema dakkar iridu. Pereżempju, dil-pjanta jgħidula fidloqqom. Il-fidloqqom għandu trikk u qiegħed hemmhekk fin-nofs fil-qalba. Hemmhekk għandu qisu pedala bħal tar-rota aw xi dustbins hekk, pedala xi ħaġa tafas u tiftaħlek biċċa oħra. Mela n-naħla taf li jekk tafas dik il-biċċa, dik il-pedala, tiftaħ in-nofs.
u b'hekk tkun tista' tasal għal pollen u n-nektar. B'hekk il-fjura tagħżel illi in-naħla biss tidħol għandha. Għaliex jaqblilha? Għax in-naħla sufija ħafna. Allura dil-fjura tkun ċerta illi il-pollen tagħha sa jeħel mal-insett u sa jmur għand fjur oħra bħala. U hawnhekk qed naraw trikk ieħor. Dil-fjura jgħidulha ħannewwija. Għandha qisu kappell u n-naħla hawnhekk qed naraw bomblu iswed irid jolli dal-kappell biex jidħol ġewwa ħajjieħu n-nektar. Imma taħt dak il-kappell vjola għandu ħafna pollen. U għalhekk dal-bomblu iswed intela daqshekk bil-pollen għaliex daħal hemm ġew u biss irnexxielu jidħol hemm ġew għax tiċċertu saħħa. U tantu sufi li intela ħafna pollen. Daw it-tricks ma ġewx millum għal-għada. Damu miljuni ta' snin biex il-pjanti ħarġu b'daw is-soluzzjonijiet b'daw it-tricks. Fil-fatt il-pjanti tal-bidu ma kellhomx fjuri, kienu jużaw ir-riħ biex iqassmu il-pollen. Imma kien jinħela ħafna hekk, għax ħafna pollen kien jaqa' mhux fejn tridu jaqa' fuq pjanti oħra bħalhom, kien jaqa' anke fil-baħar. Allura ftit ftit bdew joħorġu b'daw il-fjuri sbieħ koloriti u bin-nektar. Illum hawn ukoll pjanti illi xorta għadhom jiddakru bir-riħ. U din id-dera tagħhom. Allura għaliex taħsbu li dawn il-fjuri biex insejħilhom hekk m'għandhomx kuluri u mhumiex tondi sbieħ u tarhom il-bogħod. Issa suppost tafu le? Għax m'għandhomx għalfejn jiġbdu l-insetti. M'għandhomx għalfejn insetti jarawhom. Sempliċement jiftħu u r-riħ iġorr il-pollen tagħhom. Issa tafu kollox dwar id-dakkara u l-fjuri u kemm għandhom bżonn il-xulxin. Dinja waħda tħobb in-natura. U inti?